L-erba' filgħaxija ġie konkluż it-tieni qari dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF li għandhom lan li aktar nies isiru ġenituri. Fl-eluq tad-dibattitu dwar il-liġi tal-IVF, id-deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li l-IVF toffri tama u soluzzjoni medika lil persuni li jkollhom problema ta' infertilità. Chris Fearn spjega l-punti ewlenin fil-protokoll marbut mal-liġi mresqa tal-IVF li se jżidu l-possibilità li jkollna aktar ħajjiet dejjem mingħajr ħlas u għaċċara l-fatt li l-embrjuni li hemm iffriżati se jiġu kollha implantati. Kellna 461 embrjuni li kienu friżati u ġew implantati. U għandna numru ta' embrjuni li huma friżati illi kollha hemm il-pjan illi daw jiġu implantati. Għax meta inti tagħmel l-IVF ma tagħmlux b'kapriċċ. Meta tagħmel l-IVF u tgħaddi minn il-proċedura kollha, l-embrjuni li kollha friżati tkun tridu. U allura iva, l-embrjuni li għandna friżati kollha qegħdin ipprogrammati li jiġu implantati. Id-deputat Prim Ministru anke wara li nnota nuqqas ta' kredibilità mill-Oppożizzjoni saħaq kif Malta għandha u se jkollha r-riżorsi meħtieġa sabiex jitħaddmu l-emendi fil-liġi tal-IVF. Malta għandna l-proċeduri, għandna n-nies kapaċi, għandna l-ispeċjalisti kapaċi u jekk tgħaddi il-liġi narmaw il-laboratorji tagħna biex fi ftit xhur nkunu se nagħmluha Malta. Għalfejn barriva Malta. Għalfejn din il-moħorija. Jiġi moħorija jien ngħidlek għax jitkellmu ħafna fuq mhux morali u mhux morali, jien ngħid mhux morali li għandek lodda xjentifika biex tevita dawn l-istejjer u ma tużawhomx dik mhux morali. Il-Ministru għas-Saħħa temm billi appella sabiex kull deputat jivvota favur din il-liġi importanti ferm u li tfisser ħafna l-bosta.